Fl-2013 27% tal-immigranti irregolari f'Malta kienu tfal. F'konferenza f'Malta esperti tkellmu dwar kif l-immigranti irregolari jibqgħu jesperjenzaw it-trawma li jkunu għaddew minnha għal ħajjithom kollha. Fost dawk li tkellmu kien hemm Barron, direttur fl-Università ta' Dundee. Barron spjega l-fenomenu fejn il-ġisem tal-bniedem iżom il-memorja tal-esperjenza, fenomenu li jissejjaħ neurobioloġija. Dan iseħħ permezz ta' anke sempliċement persuna tara d-duħan jew tħoss il-bisa, għaliex dan iwassal biex l-istess persuna terġa' tesperjenza dak kollu li kienet għaddiet minnu, kemm f'pajjiżha u kif ukoll fil-vjaġġ tagħha lejn l-Ewropa. Huwa ddeskriva din is-sensazzjoni bħala waħda li ma tispiċċa qatt u l-effett tagħha ma jistax ikun imċekken. Fi studju li huwa għamel dwar l-immigranti irregolari mill-Palestina, il-maġġoranza tagħhom għaddew minn esperjenzi xejn sbieħ bħal ġenituri mifrudin minn ma' xulxin, kienu użati bħala tarka umana, ġew imkeċċija minn djarhom, sofrew sparar lejhom kif ukoll kellhom membru tal-familja maqtul. Intant Barron faħħar lil Malta li qed tieħu pass il quddiem biex dawn it-tfal immigranti irregolari mhux akkumpanjati ikunu indirizzati. Minnaħa tiegħu Albert Bell, il-kap tad-Dipartiment taż-Żgħażagħ u Studju Komunitarji fl-Università ta' Malta, qal li filwaqt li dawn il-minorenni jkunu mħarsa hemm bżonn li jkollhom tranzizzjoni effettiva għal ħajja adulta.